Il-fazzjoni ta' Simon Busuttil fih dan il-Partit Nazzjonalista fosthom id-deputati tal-Blue Heroes u Simon Busuttil innifsu qed jitolbu għar-riżenja tal-President ta' Malta George Vella magħhom ingħaqad Kevin Kassar, l-eks kandidat nazzjonalista. Fil-fatt kien hu li f'artiklu fuq it-Times kiteb biex jirriżenja l-President tar-Repubblika ta' Malta. President's only option resign. Kiteb Kevin Kassar fuq it-Times brabta mar-rapport tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Kevin Kassar kien kandidat nazzjonalista ftit li xejn magħruf u qatt ma nġabar bil-voti għajr li huwa ħaten Beppe Fenekadami. Kassar mhux l-ewwel darba wkoll kiteb kontra Adrian Delija, l-istess messaġġ tad-deputati tal-Blue Heroes li sfiduċew lil Delija u anki tal-esponenti tal-Aqda Repubblika fosthom Manuel Delija. Intant l-artiklu ta' Kassar kontra l-President ta' Malta ġie mbuttat minn bosta tal-fazzjoni Busuttil fosthom l-eks kap nazzjonalista nnifsu Simon Busuttil. Fil-paġna tiegħu fuq Facebook Simon Busuttil imbotta l-artiklu ta' Kevin Kassar u talab għar-riżenja ta' George Vella minn President ta' Malta. Qal li jekk Dr. Vella jirrispetta l-uffiċċju tal-President huwa għandu jirriżenja. Ma Simon Busuttil ngħaqad Jason Azzopardi dak li kien ħareġ bid-deputati tal-Blue Heroes u wieħed mid-deputati viċin l-Aqda Repubblika u li tħalla jitkellem fid-dibattitu parlamentari dwar ir-rapport tal-inkjesta pubblika. Fuq Facebook, Jason Azzopardi stiedel lin nies jaqraw l-artiklu ta' Kevin Kassar dwar it-talba riżenja tal-President ta' Malta u qal kemm kellu raġun f'dak li kiteb Kassar. B'din id-dikjarazzjoni l-Partit Nazzjonalista tal-fazzjoni Busuttil effettivament talab riżenja tal-President ta' Malta, anki jekk l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fosthom Simon Busuttil li kien għadu deputat u Jason Azzopardi kienu fost dawk li approvaw il-ħatra ta' George Vella bħala kap tal-Istat Malti vot fil-Parlament.